Din hija l-ħames storja mill-ktieb Stejjer mill-bosk u mkejjen oħra ta' Patrick Sammut. L-istorja jisimha Mill-ġdid fil-bosk. Mela darba il-ferħ ta' ors jismu Orazio iddeċida li jerġa' jmur mawra fil-foresta. Din id-darba xtaq isib siġra tat-tut biex bekk ikun jista' jagħmel il-ġamm li tant kien iħobb għal matul ix-xitwa. Mill-ġdid ħammija bieqja mdaqsa u marbuta b'qafla tefaħħa fuq spallejh biex ikun jista' jħaffef bla dbatija. U sejjer lejn il-bosk, Orazio ftakar fil-ħabib tiegħu Hamilcar li diġà ltqajna miegħu fl-ewwel storja. Għalhekk ħaseb li jagħmillu sorpriża billi jmur iżuru u min jaf jistiednu biex jiġi miegħu fil-bosk. Malli Orazio daħal fir-razzett fejn kien jgħix Hamilcar, il-ħmar lemħu minnu fih u ż-żewġ ħbieb erħilhom iħaffu biex jilqgħu lil xulxin ferħ kbir. X'ġabek law ħabib? Staqsa Hamilcar lil ferħ ta' ors. U kont sejjer dawra sal-bosk infittex it-tut u ftakart fik, Hamilcar. Tiġi miegħi? Staqsi Orazio. Il-ħmar ma qatx jaħsibha darbtej u minnu fih beda miexi lejn il-bosk flimkien ma sieħbu Orazio. It-tiftixa għat-tut ma kienx faċli daqskemm kien ħaseb il-ferħ ta' ors. Hamilcar u Orazio kienu daħlu biċċa sewwa fil-bosk bla ma sabu dak li kellhom f'moħħhom meta widnejn il-ħmar bħal iddrittaw. Qed tisma' x'qed nisma' jien? Hamilcar staqsa lil Orazio. Iva, dan x'ikun? Wieġbu Orazio. Iż-żewġ ħbieb ħasbu li jimxu lejn in-naħa minn fejn kien ġej il-ħoss li bil-mod il-mod inbidel f'tip ta' għajta ta' xi ħadd li kellu bżonn għajnuna. Imxew fuq l-imxew sakemm il-ħmar u l-ferħ ta' ors sabu it-tweġiba għal dak li kienu staqsew. Ftit il-bogħod qudiemhom kien hemm ċerf żgħir maqbud fi pjanta mimlija xewk jgħajja tal-għajnuna. Kif lemmaħ lill-ħmar u lill-ferħ ta' ors bħal ħarruh u qalilhom Ħalli rwieħ, ħsibt li ma se jiltaqa' ma' ħadd biex jgħinni f'nofs tal-bosk, jiena jsimni Ċiru. Webbist rasi li niekol minn dawk il-waraq ħodor li hemm faċċata u ara xi ġrali tħabbiltu weħilt f'din il-pjanta mimlija xewk. Sewwa jgħidu l-bliżbal jititgħallem, żgur li jekk jirnexxieli ninħall minnha darb'oħra noqgħod b'sebgħinej qabel ma nagħmel pass li jista' jdaħħalni fl-inkwiet. Hamilcar u Orazio serħulu rasu u minnu fih bdew jgħinuh biex jinħall mill-pjanta mimlija xewk. Ftit minuti wara Ċiru ċ-ċerf kien ħieles. Anki jekk sakemm minħall mill-qabda tax-xewk ingiref xi ftit lawnu len. Tgħidx kemm qabeż u ta' biż-żewġ wara li sab ruħu liberu u ferħan staqsa liż-żewġ ħbieb x'kienu qed jagħmlu f'dak il-bosk. Qegħdin infiġru f'tiġra tat-tut ħalli nkun nista' nagħmel il-ġamm għal matul ix-xitwa, qallu Orazio. U la intom entuni daqs li kieku kontu ħbiebi, jien issa imiss li ngħinilkom ukoll. Qallilhom Ċiru iċ-ċerf u kompla jien naf brokna f'dan il-bosk fejn hemm gżuz ta' siġar tat-tut u jekk timxu warajja neħodkom hemmhekk minnu fih. Kompla. Iż-żewġ ħbieb b'Ċiru fuq quddiem u Hamilcar u Orazio jimxu warajh, reġgħu bdew jimxu. Ftit wara sabu ruħhom imdawrin b'siġar mimlijin tut, lewn iswed u mdaqqas. Ċiru stedinhom iduquh. Kemm Hamilcar kif ukoll Orazio staġbu bil-benna tat-tut li kienu qed jieklu. Il-ferħ ta' ors beda wkoll jaqta' l-frott ħelu u jqiegħdu fil-bieqja li kien ġab miegħu sakemm imlija sa fuq nett. Il-ferħ u l-ħmar ta' ors irringrazzjaw liċ-ċerf talli kien daqshekk ġentili
u wassalhom sas-siġar tat-tut. Imma Ċiru għalilhom li anki huma kienu wrew ġentilezza miegħu meta ħelsuh mill-pjanta tax-xewk u għalhekk ħaseb li azzjoni tajba titpatta b'azzjoni tajba oħra. It-tliet ħbieb daħqu kollha flimkien għal din it-tweġiba intelligenti u sinċira taċ-ċerf. Kien wasal il-ħin biex Ħamilkar u Orazju imorru lura d-dar u għalhekk sellmu lil Ċiru. Orazju wassal lil Ħamilkar fir-razzett u qallu li l-qudiem kellu jerġa' jgħaddi ħalli jdewqu il-ġamm tat-tut li kien beħsiebu jagħmel daqt. Ħamilkar ringrazzjah tal-li kien ftakar fih u ż-żewġ teħbieb sellmu lil xulxin qabel ma nfirdu. U sejjer lura fl-ar fejn kien joqgħod Orazju, ħaseb f'kemm ferħ u sodisfazzjoni ġġib azzjoni tajba ma' min għandu bżonna f'waqta. U ħaseb ukoll f'kemm ikun sabiħ li kieku hu, Ħamilkar u Ċiru jerġgħu jiltaqgħu t-tlieta li huma fil-waqt li jduqu mit-tjubija tal-ġamm li Orazju kien se jagħmel fil-jiem li ġejjin.